Fl-okkażjoni tal-festa tal-Għid matul il-jum tas-Sibt u l-Ħadd filgħodu, il-kumpanija Red Touch Phone nediet diversi inizjattivi bilan li tkompli ssaħħaħ il-familja Red Touch Phone. L-ewwel mit-klijent li f'dawn il-jumej se jkunu naqdu mal-familja Red Touch Phone se jingħataw vjaġġ b'xejn għal Korfu għas-sajf li ġej bl-akkomodazzjoni inkluża. Iżda din l-offerta mhijiex l-unika waħda l dawk li jmorru fil-ħanut tar-Red Touch Phone fil-Ħamrun. Inizjattiva fost ħafna li ġew organizzati matul is-sena sabiex inkomplu ngabru l-familja tagħna. Red Touch Phone hija wkoll parti mill-familja ta' Wan u għaldaqstant aħna naħdmu b'impenn, b'enerġija u b'ċertu responsabilità sabiex inkomplu ngabru l-familja tagħna u bekk inkunu ta' sosten akbar kemm lill-istazzjonijiet Wan kif ukoll lill-Partit Laburisti. Matul il-jum tas-Sibt, ir-rispons kien wieħed tajjeb ħafna. Iżda l-Ħadd l-inizjattiva tkompli sa nofsinhar. Nħeġġu aktar nies ikomplu jiġu hawnhekk fostna biex jingħaqdu magħna, llum diġà ġew ħafna nies u għada se nkun qed nagħmlu ftit sigħat oħra matul il-ġurnata ta' filgħodu ġifieri bejn id-9 u nofsinhar sabiex dawk kollha li jkollhom xi ftit ċans għada jistgħu jingħaqdu magħna mid-9 sa nofsinhar fil-ħanut ta' Red Touch Phone il-Ħamrun. Red Touch Phone hija kumpanija sussidjarja ta' Wan.